Inselmilkom, illum it-3-26 ta' Jannar. Il-Knisja tfakkar lil San Titu u San Timotju, żewġ isqifijiet qaddisin li kienu dixxipli u sħab ta' San Pawl. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rożarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu lil Ġesu jgħid li l-ħsad hu kbir imma l-ħaddiema ftit. Bl-interċessjoni ta' San Titu u San Timotju, illum nitolbu lil Mulej sabiex bħalhom ngħixu u nxandru l-ferħ u l-verità tal-Evanġelju kull fejn inkunu. Tnejn mill-kollaboraturi l-iktar qrib ta' San Pawl fil-ħidma tiegħu ta' evanġelizzazzjoni u għajnuna kbira għalih. Fil-fatt San Pawl kiteb ittri pastorali, żewġ ittri lil Timotju u ittra lil Titu li huma ittri sbieħ fihom ħafna tagħlim sabiħ lir-rajja tal-erwieħ u anki kif huma jaqdu din il-missjoni tagħhom. San Timotju kien isqof ta' Efesu, San Titu isqof ta' Kreta. Aħna niċċelebraw illum it-tifkira ta' dawn iż-żewġ qaddisin nitolbu biex il-kelma ta' Alla bħalma urewna huma f'ħajjithom tkompli tixteret fost il-ġnus. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħutija u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna ant il-missier Mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int il-ħajja li biha ngħixu fik Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti żejjint il-San Timotju u il-San Titu bil-virtujiet tal-Apostli. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex ngħixu ħajja sewwa u tajba f'din l-art u jistħoqilna nassu fis-sema pajjiżna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Bidu tat-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Pawlu, bir-rieda ta' Alla Apostlu ta' Kristu Ġesu, skont il-weda tal-ħajja li fi Kristu Ġesu, lil Timotju ibn Aziz, grazzja ħnina u slim minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Inrodħar lil Alla li lilu nqim b'kuxjenza safja bħal missirijieti, kif niftakar fik bla qiegħda fit-talb tiegħi lejl u nar. Meta niftakar fid-dmugħ tiegħek għalija, tiġini x-xewqa li narak biex nimtela bil-ferħ. Niftakar fil-fidi vera tiegħek, fidi li l-ewwel kienet ta' nantek Lloyd u ta' ommok Ewnike, u li m'għandi ebda dubju li fik ukoll. Minħabba fek infakrek biex tħeġġeġ fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjed ta' jdejja. Għax Alla ma tani spirtu ta' biża' imma spirtu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal Sidna, anqas minħabba fija priġunier tiegħu, imma bagħti miegħi għall-Evanġelju bil-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Assam responsorjali ngħidu flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-Mulej. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-Mulej. Għannu lil-Mulej għanja ġdida. Għannu lil-Mulej fl-art kollha. Għannu lil-Mulej birku ismu flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-Mulej. Ħabbru minn jum għal jum is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus il-glorja tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-Mulej.
Għatu lill-mulej familji tal-popli, għatu lill-mulej sebħ u seta, għatu lill-mulej is-sebħ ta' ismu, flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus il-mulej jisaltan, tassew id-dinja twaqfet biex qatt ma titħarrek, huwa jiġġudika l-popli bis-sewwa, flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-mulej qabad 72 oħra u bathom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien sejjeru. U qalilhom il-ħsad u kbir tassew imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall ħsad tiegħu. Morru araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas riq u fit-triq issellmu l-ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel jgħidu sliem lil din id-dar. U jekk fiha ikun hemm bini sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġalkom lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru mingħand familja l-oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu il-morda tagħha u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħrief qalb lill-pub. Dan huwa l-kliem li uża Ġesu fl-Evanġelju llum biex ifisser il-mod kif id-dixxipli tiegħu jaqdu il-missjoni tagħhom. Hawnhekk jibgħat 72 dixxiplu biex imorru f'kull belt u post fejn kien sejjeru u jgħidilhom ħrief qalb lill-pub. L-ewwel ħaġa hawnhekk fl-Evanġelju li insisti fuqha u li hi tant importanti il-ħtieġa tat-talb. Għaliex jgħidilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema huma ftit, itolbu mela li sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema fil-għalqa tiegħu. L-ewwel mod kif titwassal il-kelma huwa permezz tat-talb. Papa Franġisku jenfasizza dan u jgħid li hu minn qalb li titlob li tista' tnixxi il-kelma. Mingħajr it-talb tista' tkun konferenza taħdita tajba u fuq suġġett tajjeb u li tħalli l-ġid, imma ma jkollix ir-ruħ li tiġi mal-kelma ta' Alla. U għalhekk it-talb jgħin jakkumpanja din il-kelma biex il-kelma tista' tassew tħalli l-frott. Imbagħad Ġesu jgħid ħrief qalb lill-pub. Hekk qed jgħidilhom lid-dixxipli u għall-bidu issa din espressjoni li tgħid ma tantx tagħmlilhom kuraġġ għax Ġesu qed jgħidilhom kunu ikel issa
għal lill-Pub, ħrief qalb lill-Pub. Xi fisser biha din l-espressjoni Ġesu? Qed jgħidilhom u qed jgħid lilna bħala disċipli tiegħu li aħna l-ewwel nett irridu narfu id-djufija tagħna. Narfu illi nistgħu naqdu din il-missjoni bil-qawwa ta' Alla u mhux sempliċiment bil-kapaċità tagħna. U Alla li jagħtina l-qawwa fid-djufija tagħna. Imbagħad narfu wkoll li se jkun hemm nies qishom il-Pub fil-ħidma li nagħmlu. Nies li ma jaħmlux il-ġid, li huma ostaklu għal dak li hu ta' ġid. Se jkun hemm nies bħal dawn imma aħna m'għandniex nibżgħu. Il-fatt San Pawl fit-tieni ittra l Timotju jgħidlu Alla ma tanix spiritu ta' biża' imma spiritu ta' qawwa, ta' mħabba, ta' rażan. Mbagħad hemm ħaġa oħra tant importanti meta Ġesu jgħid ħrief qalb lill-Pub. Qed jgħid li aħna ma' min iġib ruħu tal-lupu m'għandniex inġib ruħna hekk aħna. U għalhekk il-kelma ma titwassalx b'aggressività, biġliet, b'mod li tumilja lil ħaddieħor, konflitt. Il-kelma titwassal bl-istess spiritu ta' Ġesu. U dik tassew importanti għal disċipli ta' Ġesu għalina l-koll. San Ġwan Kriżostmu għandu riflessjoni sabiħa. Jgħid jekk inti tkun flok bħal ħrief qalb il-Pub, tkun isek lupu qalb il-Pub, Alla ma jipproteġikx, ma jipproteġix il-min iġib ruħu bħal lupu. Alla iħares lil min iġib ruħu bħal ħrief qalb il-Pub. Naturalment di ma tfissirx meta Ġesu qed jgħid hekk, tfissirx li nħallu lin-nies jitqu bina jew daħluna f'nażba. Fil-fatt fl-Evanġelju skont San Mattew meta juża l-espressjoni ħrief qalb il-Pub huwa meta jgħidilhom kunu għaqlin bħas-sriep u safin bħal ħamiem. Imma jridna li aħna nkunu tassew qed naqdu din il-missjoni bl-istess spiritu ta' Ġesu. Huwa biss meta aħna nkunu hekk li Ġesu jkun ir-raj tagħna, għax Ġesu huwa raj tan-naċ u tal-ħrief mhux tal-Pub. Lilu irridu nwasslu din il-missjoni mhux lil nfusna. Bil-qawwa tiegħu li l-kelma tista' tmiss il-qalb mhux bit-tattiċi tagħna. Bl-umiltà li jaħdem Alla mhux bil-gburija. U San Timotju u San Titu huma eżempji sbieħ ta' dan ta' żewġ rajja illi ddew lill-Knisja b'dan l-ispirtu u kienu bħal ħrief qalb il-Pub. Nitolbu l-Mulej llum din il-grazzja sperati mill-kelma tiegħu. Nitolbu biex ikun hemm ħafna ħaddiema fl-għalqa tiegħu, ħafna li jwieġbu għas-sejħa li hu jagħmel u biex aħna l-koll isejħilna biex inkunu dixxipli naqdu din il-missjoni tagħna b'ħafna imħabba u umiltà bħal ħrief qalb il-Pub.
Irresqu issa t-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ixxandar il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll bħala disċipli tiegħek mulej ejna biex naqdu din il-missjoni li inti tajtna bl-istess spiritu tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum nitolbu għall-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona fl-anniversarju tal-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Tolbu l-mulej ibirku u jżommu dejjem taħt il-ħarsin tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għat-trasmissjoni tal-fidi San Pawl fit-Ittra tiegħu il Timotju li smajna llum isemmi in-nanna ta' Timotju, isemmi lill-om Timotju u jgħid kif il-fidi għaddiet minn ġenerazzjoni għal oħra nitolbu biex il-mulejja tilgħinuna il-ħafna nanniet, ġenituri biex jgħaddu il-fidi il-uliedhom u lil-ulied-uliedhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fi sptarijiet jew fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom is-servizz ukoll biex inti mulej tagħtihom l-għajnuna tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna nkomplu insegbu b'responsabbiltà il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn u issa li hemm ukoll il-vaċċin nagħmlu tassew użu minn din l-għajnuna kbira li għandna ta' prevenzjoni u għalhekk naqdu din ir-responsabbiltà b'mod tajjeb nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jien għamel talba wkoll għall Papa Franġisku dan l-aħħar kellu ma jmurx għal xi ċelebrazzjonijiet propju minħabba xatika li jibgħati biha nitolbu l-mulej biex jagħtih l-għajnuna f'dan il-batija li għandu u dejjem iżommu taħt il-ħarsin tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qalmulej midejn is-sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qalmulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Timotju u San Titu biex bihom naqilgħu l-għajnuna ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Timotju u San Titu, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom, issaħħaħa fil-erf bit-talim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawwin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Timotju u San Titu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna.
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna ntajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek. Għamel niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nirroddu ħaj lill-Alla.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna ejna u għafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma Urina li inti omna għalik jisma' it-talb tagħna dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarista minna tal-infern u ġenerer kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel missieru ta' tbatija. Meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u għere l-araq tad-demm. Is-sienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iż-zeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma Urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenerer bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-batija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u ifflaġellawh. Mis-sienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obża ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iż-zeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kibirka inti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu frinna dubietna ħarissa minnata l-infern u ġennera u kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Wabżen ta' kuljum matina llum affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u l-ġennera l kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Wabżen ta' kuljum matina llum affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umma l-Atlapalina mitinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija berkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu wissaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenera rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżen ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubitna palma nafru l-minnu ħati għalina la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Umma tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu wissaw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenera rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva.
Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Għabżan ta' kuljum matina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jalina, u la daħannix fit-tġrib iż-żahlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missieru lil Liben u lill Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Tlopalina. Imqazza Alla. Tlopalina. Imqazza ċebba ta' xbejbiet. Tlopalina. Ta' Kristu. Tlopalina. Il-Knisja. Tlopalina. Tal-ħniena. Tlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Tlopalina. U xebba. Tlopalina. Mit-tama. Tlopalina. Liżjed safja. Tlopalina. Liżjed nadifa. Tlopalina. Bla teba. Tlopalina. Li tistħoq l-imħabba. Tlopalina. Tal-aġeb. Tlopalina. Tal-parir it-tajjeb. Tlopalina. Ta' min ħalaqna. Tlopalina. Ta' min salvana. Tlopalina. Xebba kollok aqal. Tlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Tlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Tlopalina. Xebba kollok seta. Tlopalina. Xebba kollok ħnina. Tlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Tlopalina. Mera tal-qdusija. Tlopalina. Tron tal-erf. Tlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Tlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Tlopalina. Amara ta' kull grazzja. Tlopalina. Amara ta' kull tieba. Tlopalina. Guarda mistika. Tlopalina. Torri ta' David. Tlopalina. Torri ta' Lavorju. Tlopalina. Dar ta' Deb. Tlopalina. Arka ta' Rabta ġdida. Tlopalina. Bib ta' sema. Tlopalina. Kewba ta' filgħodu. Tlopalina. Saħħa tal-morda. Tlopalina. Kien tal-midinbin. Tlopalina. Faraġġ tal-migranti. Tlopalina. Faraġġ tal-imniktin. Tlopalina. Għajnuna tal-insara. Tlopalina. Sultana tal-anġli. Tlopalina. Sultana tal-patriarki. Tlopalina. Sultana tal-profeti. Tlopalina. Sultana tal-apostli. Tlopalina. Sultana tal-martri. Tlopalina. Sultana tal-konfessuri. Tlopalina. Sultana tal-verġni. Tlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Tlopalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Tlopalina. Sultana mtella s-sema. Tlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Tlopalina. Sultana tal-familja. Tlopalina. Sultana tal-paċi. Tlopalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Smana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irranżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost siqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp
Slima lik ħarris tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Timotju u San Titu, Itolbu għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Qabel intemmu dan l-appuntament tagħna magħkom ta' kuljum, infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni billi jidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċempel fuq 2124 1281 għal aktar dettalji. Insemmilkom.